F'mument meta l-ekonomista u deputat gvernatur tal-Bank Ċentrali Alfred Mifsud jinsab taħt pressjoni brabta mal-allegazzjonijiet li għamlet l-eks sieħba tiegħu għal 24 sena u ppubblika ittra bit-talbiet li kienet għamlitlu fi żmien meta ħadu toroq differenti. Dan flimkien ma' stqarrija fejn qal li l-allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus u korruzzjoni kontra tiegħu huma instigati minn mibeda u tpattija. Mifsud qed ikun akkużat li rċieva flus li ma kellux jirċievi brabta mal-għażla ta' sistemi tal-IT għal Midmed Bank meta kien chairman fl-1996. Qal li dan kien proċess miftuħ li involva ħafna nies u fakkar li fetaħ libel brabta mal-akkużi li daħħal flus marbuta ma' din is-sistema li qatt ma kellu jdaħħal. Ftaħt proċeduri ta' malafama mal-Pulizija kontra Anna Zerbst, żied Alfred Mifsud. Dawn l-azzjonijiet legali se jieħdu żmien tagħhom u jinseren li l-ġustizzja se tirbaħ u nkun illiberat minn kull akkuża għal Mifsud li min-naħa tiegħu saħaq fuq l-intenzjonijiet ħżiena ta' Zerbst. Żied li kieku Zerbst kienet ġenwina kienet tagħmel dawn l-argumenti meta laħaq deputat gvernatur tal-Bank Ċentrali. Imma dak iż-żmien kont qed niffinanzja it-tiġ kbir ta' binta u l-ġojellerija tagħha għal dan l-avveniment, kiteb Mifsud. Kien hawn li reġa' sostna kif issa ħarġet b'dawn il-lajjiet għax ma laqatx it-talbiet fit-tra tal-ewwel ta' Mejju. Alfred Mifsud għamilha ċara li meta beda jidher li seta' jkun ikkunsidrat għall-gvernatur għażel li ma jkunx rikattat. Finalment irid niċċara li jiena qatt ma kelli konferma uffiċjali li se nkun gvernatur u din hija deċiżjoni tal-Kabinett u l-Bank Ċentrali Ewropew. M'għandix problema li ninqabes jekk dan hu fl-interess tal-pajjiż u l-organizzazzjoni, żied Mifsud. Anna Zerbst hija l-persuna li Daphne Caruana Galizia qed tibbaża l-akkużi tagħha fuqhom. Sa ftit xhur ilu lil din kienet tindirizza bħala chambermaid u għalkemm illum neħħit l-artikli kontra tagħha minn fuq is-sit tagħha, xorta waħda għadhom jinqabdu b'sistemi ta' tfittxija sempliċi.